L-għan tagħna u li nagħtu tama lil dawk li jinsabu fil-periferija tas-soċjetà. Hekk stqar magħna Patri Marcellino Mikallef meta żorna l-binja l-ġdida tas-Soup Kitchen li tinsab fit-triq Santa Ursula fil-Belt Valletta, post li se jkun qed joffri ikla sħuna għal min m'għandux mezzi biex jixtri l-ikel essenzjali jew min sab ruħu f'sitwazzjonijiet ta' ħajja problematiċi. Qed ikun iktar nies li tibqgħu lura fis-soċjetà, fil-periferija, fl-aħħar skaluna tas-soċjetà. U aħna nemmnu li rridu nħarsu lejn il-bniedem sħiħ, mhux biss li jkun fiċ-ċentru, ma l-bniedem sħiħ. Ir-realtà tal-faqar kienet minn dejjem, għada, u kif qal Ġesu Kristu stess il-faqar jibqgħu magħkom dejjem. Patri Marcellino stqar ma' Net News illi dan il-proġett biex tinfetaħ Soup Kitchen fil-Belt Valletta ġie jiswa madwar €900,000 bi €300,000 jingħataw bħala donazzjoni mingħand il-privat. Badan kollu stqar li kulħadd huwa mħeġġeġ biex jgħin din l-inizjattiva. Jien nemmen li kulħadd għandu jgħin. L-iktar li jgħinuni f'dal proġett huma l-foqra. M'hawn l-ebda fqir li ma jistax jagħti u m'hawn l-ebda sinjur li m'għandux bżonn jirċievi. Jirċievi kelma, jirċievi attenzjoni, jirċievi imħabba. Jiġifieri kulħadd jista' jgħin. Patri Marcellino Mikallef stqar li s-Soup Kitchen ilha topera għal madwar 6 snin u qal li s-servizz se jibqa' jingħata lil kulħadd bl-ebda distinzjoni ta' karnaġjon, razza jew reliġjon.